Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nagħtikom il-meħba dal-għodu fil-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney. San Ġwan Marija Vianney kien saċerdot li twilet għall-aħħar ta' 18 seklu, komunement magħruf bħala il-Kurat ta' Ars. Jiena Patri José de Bono Terezjan nisselmilkom u nistidinkom sabiex niċċelebraw flimkien din l-Ewkaristija. Għalhekk jew nista' narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħaddi b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġlu Qadisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħen għalina Alla li jista' kollox, jaffrilna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitol. U Alla ta' seta' ħnina bla tarf, inti għażilt lis-saċerdot San Ġwan Marija Vianney u żejjintu b'ħeġġa tal-għaġeb fil-ħidma tiegħu bħala kappillan ta' parroċċa. Amen. Il-bl-eżempju u t-talb tiegħu nirbħu aħwa oħra bl-imħabba ta' Kristu u li magħhom niksbu l-glorja ta' dejjem. Bibna Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Araw, qed jiġi żmien oraklu tal-Mulej meta jien nagħmel patt ġdid ma' dar Iżrael u dar Ġuda. Mhux bħal patt li għamilt ma' missirijiethom fi żmien meta qbadthom minn idejhom biex ħriġthom mill-art tal-Eġittu. Il-patt tiegħi li huma kisru għalkemm jien kont l-arus tagħhom, oraklu tal-Mulej. Imma dan ikun patt li qatt nagħmel ma' dar Iżrael wara dawk il-jiem, oraklu tal-Mulej. Inqiegħed il-liġi tiegħi fosthom u niktibha f'qalbhom u jiena nkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Ma jgħallmux iżjed lil xulxin u ħadd ma jgħid lil ħuħ ara fil-Mulej għaliex il-koll kemm huma jkunu jafuni miż-żgħir sal-kbir, oraklu tal-Mulej. Għax jien naħfrilhom ħżunithom u ħtijiethom aktar ma niftakarhomx. Il-kelma tal-Mulej. Il-roddu ħaj lill-Alla. Sarmi sponsorjali ngħidu flimkien oħloq fija qalb safja o Alla. Oħloq fija u Alla qalb safja. Oħloq fija qalb safja o Alla u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek flimkien oħloq fija qalb safja o Alla. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spiritu qalbini wettaqni lil midinbin nallem traqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Flimkien oħloq fija qalb safja o Alla. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqahomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla hu l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobiena ma twarrabiex o Alla. Ngħidu flimkien oħloq fija qalb safja o Alla. Inti Pietru u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu u staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: Min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? Huma weġbuh: xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom, min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabes Xmun Pietru qallu: Inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu u qallu: Kien jien Xmun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rikdan, imma missieri li hu fis-smawiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi. U s-setat tal-infern ma jelbuwix. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smawiet, u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawiet. U kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smawiet. Imbagħad li d-dixxipli tiegħu wissihom biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li huwa l-Messija. Minn dakinhar Ġesu beda juri lid-dixxipli tiegħu li kien meħtieġ għalih li jmur Ġerusalemm, isofri ħafna mix-xjugħ u l-qasisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu jgħidlu: Alla ħares mulej, ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Iżda Ġesu daru qal lil Pietru: Itlaq minn qudiemi ja xitan. Int tfixkil għalija, għax m'intix tqis il-ħwejjeġ ta' Alla imma qiegħed taħsibha ta' bniedem li int. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ekku eżis ħuti din is-silta li għadni kif rajna dalodu mill-Evanġelista San Mattew tippreżentalna mument ferm importanti fil-ħajja ta' Ġesu u anki tal-Apostli. Ġesu qiegħed jistaqsi lill-Apostli domanda sempliċi. Domanda li qed jistaqsi anki lilek li qed tismana. In-nies min jgħidu li hu bin Ġesu bin Alla? U l-Apostli jwieġbu dak li kienu jisimgħu. Hemm min jgħid li inti Ġwanni l-Battista, bniedem li ġie mod rivoluzzjonarju. Hemm min jgħid li inti xi Elija. Hemm min jgħid li inti Ġeremija, jew wieħed mill-profeti. Kulħadd kellu l-idea ta' min kien Ġesu. Però kienet idea tagħhom personali. U la Ġesu jidħol aktar fil-fond u jgħid lill-Apostli: imma intom min tgħidu li jien? Ekku, domanda li qed jagħmel Ġesu Kristu lilek dalgħodu. Imma int min tgħid li hu Ġesu? Inti taħseb li huwa xi bniedem komuni? Jew inti taħseb bħalma qal Pietru għax kien imnebbaħ minn Alla, inti il-Messija liben ta' Alla il-ħaj. Inti temmen dan Ġesu Kristu huwa dak li jaf bil-problemi tiegħek, li jaf bid-diffikultajiet tiegħek, li jaf bil-mart tiegħek, li tabba b'dan kollu għamilhom tiegħu, tellaħħom miegħu fuq is-salib biex jiena u inti kunu meħlusin. Pietru dan emnu f'dan il-mument. Ara meta imbagħad Ġesu Kristu lil Pietru wara li kien għażlu biex ikun il-kap tal-Knisja, u Ġesu Kristu qallu:
smixxix kien ser jgħaddi. Pietru reġa' sar il-bniedem li kien qabel li Ġesu qallu ma jkun qatt li inti tbati. Għaliex Pietru ma rridx Ġesu Kristu jbati. Bħalma jiena u int ma rridux li aħna nbatu. Ekku, illum qegħdin niċċelebraw il-Qaddis San Ġwan Marija Vianney. Bniedem li Alla għażlu. Bniedem li ma kienx ta' skola. Bniedem li l-isqof tiegħu qal ħanibatu f'dik il-parroċċa ta' 230 ruħ. Fejn hemmhekk ma jagħmilx ħsara. Imma dan il-bniedem għaliex kien maqut ma' Alla, dan il-bniedem li kien jitlob regolarment quddiem Alla, dan il-bniedem spiċċa biex jara fil-Ġesu Kristu bħala il-Messija tiegħu u xi ħaġa li huwa ried jgħaddiha lill-oħrajn u minn bniedem insinifikanti, minn bniedem ta' ebda importanza, nafu llum il-ġurnata l-kurat tars x'għamlu x'm'għamilx. Li kien jgħaddi ħinijiet twal jippriedka jwassal il-kelma t'Alla, li kien jgħaddi ħinijiet twal fil-konfessinarju, 16 siegħa sħaħ fis-sajf kien jgħaddi. Għaliex? Biex jressa l-bniedem lejn Alla. Ekku allura hu taħ kuraġġ ħuti, il-mulej qed jistiednek dalgħodu sabiex inti tersaq lejn Alla. Int fejn int? Tersaq lejn Alla sabiex Alla jaħfirlek, sabiex Alla jagħtik is-saħħa li tkun tista' int temmen li hu l-Messija l-iben ta' Alla l-ħaj. Ekku dina l-istidina li qed iwassilna l-Vanġelu llum, il-istidina qed iwassilna anki dan il-Qaddis. Ejjew ngħixuha. Inroddu ħajl illum lill-Alla għal grazzi kbar li bihom rid iżejjen lil San Ġwan Marija Vianney, il-kurat tars. Nitolbuh il-grazzja nitalmu minnu nħabirku bla qiegħda għas-salvazzjoni ta' ħutna. Tħalli qatt nieqsamu lejn il-Knisja tiegħek mingħajr sabiħ ta' rajja tal-irwieq li bħal San Ġwan Marija Vianney bix-xandir tal-kelma ta' Alla bit-talb u permezz tas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni jiġbdu lejk kotra kbira ta' bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Wettaq il-ħidma tas-saċerdoti tagħna biex il-parroċċi kollha ta' pajjiżna jkunu jixbru l-parroċċa ta' Ars fi żmien San Ġwan Marija Vianney. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sejjaħ fis-saltna tiegħek tal-għena d-dawlu s-slim, il-ħutna mejtin kollha li marru qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Mamudija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Anqal qlub il-midinbin biex jerġgħu lura għandek u jinħabbu miegħek kif anqalt il-qlub tal-midinbin li kienu jmorru jistqarru d-nubietom għand San Ġwan Marija Vianney. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, wettaqna bil-grazzi tiegħek u għatina l-qawwa biex ngħixu skont is-sejħa tagħna ta' nsara u bl-eżempju ta' ħajjitna nixbdu lejk il-kotra l-kbira tal-bnedmin. Bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox.
is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqadsa kollha tiegħu. U għala li tista' kollox il-offerta li qegħdin nagħmlulek lil-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney, fiċ-ċokont tal nitolbuk biex din l-offerta li jxhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tagħtina l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa u xira tas-sew mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tejjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irodu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-fejl il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Is-saħħa fil-erf bit-talim li xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla jeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għanina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Illi meta kien se jingħata biex minn rajħ ibad ħarħobs, ratt il-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekku kol wara l-ikla, ħaj il-kalċi li ġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxret għalikom għal-bnedmin kollha l-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dam tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. Morrudulek ħajra li x'oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċċa kontani nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li nagħtu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi-Knisja tiegħek imxxerda mad-dinja kollha, u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostlu l-Qadisin kollha, ma' żewġa San Ġusepp u li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missili tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla s-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, jiġi saltnatek, ikun it-tridin kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna, bħalma nafru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna torbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u nagħtijek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem idnubu mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw li nagħmlu miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares li dnubietna iżda ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha stimulaq li trid fiha. Li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin.
ħaruf Talla, li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. dan hu ħaruf Talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinin dawk li huma mistiedna għall-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem ta' Kristu jħaristni għal ħajda dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bis-saħħa din it-tqarbina mqazza, għamel u għala li tista' kollox, li nimxu dejjem fuq l-eżempji ta' San Ġwan Marija Vianney, biex bla qiegħda nagħtuk ġieħ minn qalbna u ma ngħejjew qatt naħdmu bl-imħabba għal ġid ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Biberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Imbirku il-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsellmilkom.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smat talb tana ħresina u qafmana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti domna għalik jismat talb tana. Ġesu li twilet għalina u li tikun bidem bħalna. Ikkonsidraw flew il-misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, ġi salt natek, ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, u li inti jomna għalik ismat talbtana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tix ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek, birka inti fost il-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazza l-mulejmiek,
birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glori lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik ismat tal-btana, Ġesu turi tal-ina u rrit ikun bnidem bħalna. Nikkontemplaw fuq it-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabba li s-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indima. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glori lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-raba misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmijek,
mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kismat tal-btana, jissutulet għalina u li tikun bidem bħalna. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Eid. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kismat tal-btana, Jisu li twet għalina u li tikun bidem bħalna. Salve Regina, slim għalik Sultana, tarħnina ħajjaħ l-ewwa t-tamatana. Slim għalik li l-ekinajtu, għalli xaħna turufnati u li teba, li l-ek nitnedu għana u nibku nof u f'dan il-wit ta' dmuħ. Ija mela avukata tana, daw għallejna daw klajnejn tijek tarħnina, u rina għarredan it-trufnament l-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tijek, o ħanina, o Pija, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna, li jinti fis-smewiet, jitqaddes is-smek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu mqaddes Alla. Ħenna lina. Trinità mqadsa la wieħed. Ħenna lina. Imqadsa Marija. Itlob għalina. Imqadsa Umm Alla. Itlob għalina. Imqadsa xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina.
Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-Grazzja talla, Itlob għalina. Om Muxebba, Itlob għalina. Om Mittama, Itlob għalina. Om li zet Safja, Itlob għalina. Om li zet Nadifa, Itlob għalina. Om Blateba, Itlob għalina. Om li tistoqli mħabba, Itlob għalina. Om tal-Aġeb, Itlob għalina. Om tal-Paririt tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba li tistoqku l-qima, Itlob għalina. xebba li tistoqku l-foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-feħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. faraċ tal-immigranti, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisa u malla, Biex ikun jistħoqinna dak li wedna Kristu. għati l-inna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni ikunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem. Bi Kristu Sidna Amen. talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol lina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa inti l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżien l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazza l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U għalla li f'dan is-segrament tal-Aġeb ħaritilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li reppetilna l-fidwa tiegħek.
intli tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-Imqazza u l-Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp, Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-Qadisin kollha tiegħu.